Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Alright. Guys, illum ġajna episode Bite to Bacon minnajn mistieden għax għalla bib zobna u ħanamlu bieċa ta' Patreon love. Right inti PJ, kif inti? Jina daw tafli daw il-sessions. Ma tantx joġbuk inti. Id-deja li naqazobbi, provajt għod li post, Oh, bro, jina fil-kontratti ma kellix li noqot n-host ja daqsek, jien minna li ġej, ħanoqot hem, relax, u għattu li fda, għanna program, għanna l-affarijiet. Għax draft jajni l-ek kontrat ta' Ġesu Kristu għana. Kontrat tal-PJ. Għara kabit giddieb u mux vera. Ġejt preparat, ġejt bil-pullover. Ma xen il-bezallu. Tasħoltu bil-flok ta' ċingi. Ma fil-sajf. U le, ma dik darba ġejt filming bil-flok ta' ċingi. U l-ewel darba kienet, inti jek ġejt filming? Għani der. Jina li inkortani li kuna ħafna l-spooner wahdu, għax dak qassu ta' wahdu, tifem. U bħalissa għandu tfajla msifra. Min jaf xie sawtu għem. Ijat wahdek spoon. Ija, u jgħat wahdi, u Għax talat, Possibli mux il-ġerriħ, għapart il-nej. U xman Jina marri ġurnata il-mara, mux bil-bet nejdlek, ma raqqaq tal-ġilda ta' barra. Weħlit li subaja, weħlu li dejja ek. Vera ma rridx nimmaġina, ġifieri. Bukaw wiċ fidejja. Jena vera nibżan ġeri id-dar, xtan taħmem minn nanna, kienem mit-siju ftitilu, kienem Sekonda, sabiħ, għanna. Dik il-mistoqsija. Allura x'tagħmel? Fom kullħat. X'tagħmel allura? Minn nanna, mit-tiflu jek, allura jena drajt, per eżempju, qalbi, għandi bżon tajdi per eżempju l-mara, għandi bżon il-conditioner, nejdila nowar, jisambur nġib il-conditioner il-mur. Hurra! L-esti jona mur. Għasti prova zomna għabrejkiet u tela breakiet. Memx breakiet. Provax naqqa bix-xelluk u għek. Jina naċċi li bix-xelluk tiġini. Vera? Għax li naħseb tan drajt bil-mouse u għek. Li minnar marrit drajt bil-xelluk. Vera normali, nħoss nistram. vera. Naħliflek. Fanara. Jien biex xelluk u koll, imma xin xellugi. Le, jina right-handed imman ġerriħ bil-left. Estja? Spoon. Jien naħseb ek ġerru li jint ma niddejjaqs per xin xellugi. Dan jissu normali. Proset manġa. Bravo. Għal sekonda xinet li titolbok għal-conditioner sibtu ħatajt mur ġerriħ titfaw ġo fl-xkun u tiju la Jiva fej mort, inti moħħok ħazini. Arġibu li xaħat minn flok, jem ta' meta nkun jgħataw jien. Għattu zajtu l-conditioner pala lub, vera tajjeb pala lub. Għalfej, da ċurna tarif mill-pot. Le, kondixiner. Ma Ma tiġax li jahra, bil-fost tużallu biex iġerri. Għassi ta' flip per eżempju. Ma tistax iġerri, kum l-għallum. Jina nifem u tal-fema li għandek iktar grip. Għallik għana sejt, Le, ma barra li tipo l-Amerika, it's very common practice li ġerruħ bil-lub biss. Vero? Apparently, yes. Bissek, bil-fost. As in il-lalla, inti you do dry. Madonna, ħat jistaġeb. Vera, ma vera, sejda. Real life. Xizzopet nisma, bil-force li ġerri bil-lub. Welcome to Bite to Bacon. Xigol dan nibdanejt nibza ma meta jkun hawn guest li ħanamlu xi ċuċata, xi oxxata, naħseb jiena daw aktar dangerous. Danger dal-programm. Danger. Baqalhom sponsors, sabiħ. Bella, Jituzet Electronics li juħsib l-AC tagħna u ġew kif ukoll ħafna mill-tech li juża l-spooner, għandna l-online intimates li anka juħsib li tina xi ftit gifts għal guests għal Toys 18+. U 5pointsgrowing.com 18+ ukoll jekk titkabbar xi pjan tal-emmulaw. Danna sedajt il-Black Box Pro. Black Box Pro, l-audio kollu fideħ
Met photography li ikun ma ġiex illum. Etlu illum inti għal-aktar tard. Għal-aktar tard iva, mux għal Ok, ma ġiex għal da, la zobbu. Met photography. Mux għala zobbu, ma t-nilux li għanna. Le, la zobbu l-bek, su. Met photography, tfitxu fuq Facebook aktar dettali emmek għal-photography li juħsib kull poddata li konna u mi media li hostjaw nawek fl-studios taħħom għaddej proġetti li nkunu nistaw nidulkom aktar. Tajjeb. Abbat waqaf il-program. Waqaf il-program biex. No ritrat! Ejtu għaftax fucking ADHD. Mor ibda xi medication, mela twaħħal fija kompli. Biex nħares lejk. Nijek, biex nħares lejk. To be fair, stajt tistenna f'xi nofs minuta. No, le. But guys, jgħin għadu ritrat. Sekonda, meta jkun hawn med fotografi qod jgħidlek meta ritrat. Għadu raġuna, vek xina. Guys, mela l-lum li nħanamlu huwa, aħna. Il-liba batuli tas-saqqu. X'saqqu huwa? Għaxrajt saqqu, ħaqqal mux bil-naked nejlek saqqu jifaqrek sar l-lum il-ġurnata. Expensive sar, expensive. Dawk, għara Londra kemm hemm homeless joqdu fit-toro. Għax ma jaffordjaw xis-saqijiet. Mux il-saqqu, kum għari għoddu barra fuq saqqu. Liba, Bankina, cheap, ħafna. Zbankawni. Kif xtajt il-saqqu bil-memory foam u bil-trilers? Bibu ħafna jgħoddu jgħadu Ħafna belli ta' toqgħod tiftħu saqqu jgħadu jgħadu għandek da. Vera, jaff jakxik da' stazzil. Mux jekku. Dak jgħidlek jek biex tiftħu taħxuħ t-xiju. Ma toqgħod ver, dan għandhom xi tip ta' quality li jiġi jaraw li vera inti qed tikdeb jew le. Tista' tixxi X-ray machine u nimmaġina. Nassumi li hemm min jiftħu jien, ġifieri ma naħsibx li jkunu qed jikdbu let's face it, ġifieri. U le xiekdbu. Skont minn fejn xtrajtu l-pajjiż jindika ħafna. Hekk tixxeħ mill-Ġermanja. Probabbli għandu iktar milli jgħidlek, imma hekk tixxeħ taħseb minn xi Ċina. Għandhom Sodix bi kbira ta' tfal flok molot. Falu tates. Ma daw kajk mamulinu bil. Le. Isma, l-lum xħan għamlu, Max? Mela, l-lum aħna ħanfaqqaw. Għamilna formula li dawna tista' biss tkellmuna fuqu jekk inti Patreon. Fil-dana l-lum huwa program dedikat għal-patruni. Grazzi ħafna l-ewwel net għal-patruni kollha minn day one sissa li għadinem turuna il-sosten ta'kom, grazzi ħafna. Jek tridu siru patruni kem titlu www.patreon.com/bytobacon u ikolkom ċans tamlu dat tip ta' shit. Mela, għawek aħna Il-Bahna Award u kol? Il-Bahna Award, eżat. La, nibqaw sejrin bija. Ma mux ħajħu ritratti, xħat li titella ġaġa Facebook. Il-Bahna Award, Dirratti għaw nifsu selfie. Ġtijek! Għaddu mobile ġdijt u għet Ilu ma kolli mobile jahdem daqsek fast mill-proċet. So ta' meżibi, hu pjaċir bieħ. Mela, aħna ħannu mistoqsijiet, u dana saqsuna xie mistoqsijiet, jena ma qrajtomx. Fina ħana qraw l-mistoqsijiet, nana uġbuħu. Li kunem ta' zibel scrap. Mela. L-ewwel mistoqsija edha, u fakka plinet il-om, jek ridu nsemmu minn intkom, ejduli, kulħadd ma kitibx ismu tasqallu Iva. Mandiġ ideja minnu min, skużawni guys, ġviri forsi jista' jkun li il-formula sa' kienet aħjar, anyways. L-għol mistoqsija, kemm dejja spooner minn 1 sa 10 li għadu verġni? Ma not. Asmit toqba ta' zor. Nista' nassigurak li minix, alright? Mux bieċa. Jien l-ewel darba li rajt. Għamilt il-milit kollu naħxi, alright? Meta tajtaħxi ġiviri għod id-daħalek xaġa fil-patata tfajla, għaxina ġin rajtkom. Jow il-retina tajnek bl-editing. Zgur għaddi, min jaf kem is-sawtek, ostija. L-spooner għandu garax Mamul għal-ħaxi. Mamul biskuza li jikriħa l-affarijiet għara. Daka bizbiz biex titħolġa fih li tiddaħħal zobbok mal-fingerprint scanner. Tittamlu hekk, jara lek il-forma tar-ras, u skont l-spooner għalek titħolġa u le. Smek baride. Eżatt, diki, bizzop. Kif għad mamlu għadġo film dik? Zop print. Eżatt, ġo filmu. Kif jamlu DNA. Jon kella rriħa, xirriħa unika, xumuraz. Sensor. Ikollok wieħed immigrant Vietnam biċwievet. Tajba.
Għax, iżob bandux print u nimmaġna. Jista' jkun Il-vini. Il-vini uniċi taħseb. Il-vini uniċi, Mawx bra. vina bħal-oħra. Ma nassumiex li għandek il-vina il-prinċipali da bħal tiħejta, jena vera għandi vina sabiħa. Ġifiri, kif klassifikajta? Kemm il-vina da zobbok rajt? Tajt li tijak sabi. Meta tara mela qatt ma rajt porn, meta tara l-flyover tal-kappara, ma tgħidx kemm sabiħa. Ostja tiegħi men sabiħa. Ma titkun naqa full of Bl-expansion yourself. joints b'kollox. Ma titkun naqa full of yourself u biex ta' vina. Le, men, sabiħa. Isma, għara vera Malti biex jeċitak il-konkrit tal-flyover tal-kappa. Jina xi Thailand. Le, ma sabiħa. Baxili naqas pona għandi daw ġiġ ziberdin jajtu ġawidna jgħad l-tinnitus. Inti flyover ta' Ska Electrics għandek, imma mux ta' xismu. Xkebaddek. Mela, Ska Electrics. Ska Electrics. Ska Electrics. Ska Electrics, għana muġek. L-spooner mhuwiex verġni, għandu l-mara bħalissa edha tirrappreżenta l-Malta fil-karat, Georgia. tira ta' plugin miskin. Tirrappreżenta Georgia. Mela, ma tara tisawwaq l-irġiel. Isma, għaset tara il-post tana stess. Tajjeb, jgħat. Taħnat, fajtu għafuq bajtu. Mela, għamilt la xerji, no? Għara jaqbat jaqret. Jaqbat jaqret. Ġaw, xieġvir, natu, mela l-ura jena nitlop illi tirreklamaw li il-program tijaj kull filodu. Xieġvir, nirreklamaw l-affarijiet tal-ispurru tijaj le. L-stream 3D printing. It-fajla. Vera, vera. Mux għed reklamaw l-tfajla, mux għed raba. Mux inkunu ċar. Għana ra Għandek l-post. raġun, Għana ra, għandek fejn, raġun, meta għandek l-post raġun. jgħid għadi. Ma nafx, xerjajtilu, xerjaj, emmi, jeppara. Rajtos, jaksibtu Xisima, modeling kim- ta' gaffier. Kim sten? Iwa, madonna, sawtil, ġon u. Boxka mandek. U issa tinżel Malta dik il-black belt. Xabad belt. U toħroġ l-ok zewġ Mela, disk. Kim- Kim, vera, good luck. Danna The Rising Phoenix Martial Arts Academy. It-tifla tiegħi tibda terġa' tmur xi daqtin kelmek mhux bil-liba. Cheers. Fidej, guys. Kull ħossok proud ikollok tifla tittamel il-martial arts u ta' dizzobbi missu. I'll slightly safer, ikolli. U ġibela l-licenzja tal-armi u għek. Eżatt, mbagħad You're done, no. Fem, Nallem kif tagħmel naqa ta' clothesline Eżatt. ġara. ġabet tifla mbagħad waqqafa. Għajdela mal-ewel. Ejja, vera, wafa, Għajdela affarijiet. mal-ewel tir frasu t-nejn f'sidru. Eżatt. Mux għed għaftaħ l-ħin u tibata taħsel il-platti mal-ewel titħallem kif taħsel il-platti. Int minn minna l-klimatar ġiġa. Ta' six. Ta' six. Xtra dik il-kitchen Mux iż-żajra. bil-liba l-għu xrajtila, qalbi kitchen. Sabiħa ta' ħafna. Mela, like this, left to right, clockwise. Mistoqsija li miss. Mistoqsija li miss. Meta ħajkun hemm guests bħal politikanti jew ex-politikanti? It's a decent question. It is a decent question, imma da. It's not up to us. It's not up to us. Le, jiena les nitkellem għadi. Yes, Għax kien nitkellmu hemm għal żgur. politikanti li saqsew naqblu. 100%. Imma jekk kan iddeċiedu noqogħdu ngħidu biex niġu għaw biex tiġi vote hunting li naqblu li ġejjin għal vote hunting li it's okay with us. Imma mbagħad titħallina nagħmlu l-kontenut tagħna kif irridu aħna. Ara, kenna. Tlieta jew erba. Tlet jew erba. Le, tlieta. Nies prominenti, jiġifieri daw famużi in the limelight fil-politika, li saqsawna biex jiġu. Waħda minnhom kenna meeting ta' xi satejja Għana konvinċu nikkonvinċu, jew kienet tkun tajba men maħħax, kienet ħatamel riklam fuq xi ħaġa illi jitagħmel filantropika, jiġifieri ma spiċċana wasalna mkien, xatt minnhom rid ikun fil-mistoqsijiet minn qabel. Le. Imma u importanti ngħidu li mhux aħna approachajnihom. Huma kollha ħadej all came fishing for it. Għax da, let's face it, palissa ħanqod nerġa' niftaħar is-soltu. Imma the numbers are what they are. Aħna għandna fucking reach ta' Ġesu Kristu, ġifieri politikanti tridu tiġu ejjew. Niffirmaw minn qabel mhux id-dur rashom u dur femkom l-aħħar sekonda u namlu xi 18 sija production għal biċċa episode u naħxu kollox għax jien dik tinkwetani. Le, jiena li d-dajjaqni kollu, mela tiġi għaw saqsi għal-favur. Umbat ma tkollokx id-diċenza tajt ħan tiħtender il-daħħa. Ej, saqsik biex ma saqsik xud-domandi. U, fejn u l-u, sorry, il-u.
Le, agreed, jekk tridu tunna xi tenders ukoll, go ahead. Imma aħna konu ċerti, jekk għal-mod tal-kelma, ovvjament, mhux se ssir, imma jekk jidħol Robert Abela bħala guest, kunu ċerti li jaw ħlif b'nardar ta' nazzjonalisti mhux se jkun hawn. U vice versa, ġifieri inti mhux ġej u jien ngħidlek il-liba kemm qed tagħmel xogħol tajjeb, kemm inti tajjeb. Hemm il-podcast ta' Ricky għalik. Vera, x'lele? Ostja. Ma Ricky, Jaqbizna ta' jaqbizna. Jaqbez, jalla jaqbez, Jalla jaqbizna. Jalla jmur tajjeb. Jalla jmur tajjeb, all right. Jalla jaqbizna, ma. Ricky modus operandi, il-flip tana, aħna nġuwaw u nirrostjaw il-guest, u jiġi jgħidlu, jiġi bless, jgħidu kemm minn tajjeb, bro. Vera, vera, għallaqas tista' tgħid ħaġa ħażina għax jibblokjak. Vera, it's true. Għallejtlu komment jibblokja nis iktar mill-influenza. He wants to keep the peace, that's what he think, u Proset is having great success, u vera kontenti għalli. Isma, jekk għanna dawk il-mistoqsijiet kollha li semmejtu, ħanneħdu dal-ħin kollu biex nirrispondu. Le, komplu, mela. Ma tivvintaw xi 2 episodes Le. Mela, għandi sieħbi li meta jkun ma xi waħda, iġiba fuq sidira u wara jilaq il-liba minn fuq. Tistaw tispjegawlu l-irġiel straight mhux suppost jagħmlu hekk? Le, isma, għanilek da, to each his own. Taħseb jista, it's fine. Jena, naħseb l-spooner jew pjaċir bil-rimming, per eżempju, għalinna l-axħar darba jew jakxi bil-period. Toċ titqa. Normali da. Jekk inti qed mar tipprovaw għal-baby u ġiba ġewwa. Lest wara tinżel tilaqula u bil-dibattijiet li jgħaddu bro biex ninżel għaliet. Ġimat biex kun naf li fl-amxiet kollox. Anka jankun onest kju d-daqni l-liba maħal. Tijak stess. Għaw kiku toġobna ta' ken franka jtħil l-spejjes. Kiku vera jattajja postja. Kiku dal-għetzjof. Mela, għandu naqra raġun siħbek, bro, ta' fl-opinjoni tijaj. Jekk tu pjaċir. Jekk il-mara titik il-high fives għax jettila il-libati jak stess fuq s-sidra. Komplu di pjaċir. Le, ma clearly jow naqa bisexual siħbek. Ma jistax ikun tkun toġbok tila il-liba. Forsi għanda toma tajba, toma ta' bisko. Ġiviri, jek joġob nisseli daqqalla ġiviri. Ma il-liba, sekonda, il-liba toħroġ minn zob ta' raġel. Is-seli joħroġ minn l-art. Ġiviri, joġbok il-ħalib. Inti baqra. Dal-marra joġobni. Le, ma t-xrobx tan nisa, inti qalib. Għax għatma tatuli, ma dal-marra. Imma mux il-punt, da, ħagġa sessuali, bro, kett toġbok, mem xej ħazin, imma kon onest miegħek innifsek. Jekk qed tieħu pjaċir tixrob il-liba tal-inqas bisexual. Il-kamera b'dik Eżatt, put. Ma tajba, fiftem, issa mela. Għandi waħda naqa twila u. Jekk jaqbdek il-ħara waqt li tkun qed issuq mill-meliħa saħa żabbar. Sowa? Ħara minn dawk. Tiddula l-klassi ta' patrulli. Ħara minn dawk. William Jones jistaqsu. Il-John, Malija ġistaqsu. Kemmi twila ta' xemxija. Dizejda. Kiku kellek teqleb gej bil-fors għal xaħat minn ġobajtu bacon għal minn teqleb. Għall-spooner. Mux ovvja u li zaru għandu liktar toqba ta' zorm Semmejna tender, spooner ekos, sottili. Inti vera għandek sormok ċattu ħazin. Ejwa, le, minix gej tajjeb jenu. L-spooner għandu forma sabiħa. Rapeable. Kull trans li kenna u kull gej li kenna, għadda kommenti fuq l-spooner li ma jiddeqx għammar. U maġ binġ zuppandu, Għalċi raġuni jekk kull ħabib illi. Jaxxik. Ma nafx għalfej. Ma nistax. Morru viral, għan garantilek. Fost gamers oħra u modell. Tella daw ta' s-sġili għamelu, daw tal-streaming li jisu għaw graphic design għaw. Jgħamil xie photoshops bwitxu tal-pupi li għaw. Yes. Tal-nerds nejdu.
Pox kemm għandek. Jider, Pox sexy. il-PBS, le xejn. Ma tkunx l-ewwel wieħed laħta spunt. Tidħol il-PBS 90% minnhom jgħidu fuq il-PBS. Xogħol stess ta' is-CEO jidħol fuq xi Għalix l-telefon xogħol. Għanna xi Mela. tajra, għanna xi tajra. Morru tajra. Għaj, maċlit u spun. Kiku il-mara ta'kom tajdilkom li ta'kom mhux biżejjed u tixtieq tixtrila dildo kbir enormi, BBC, Big Black Cock Dildo. Xi tkun ir-reaction ta'kom? Tutu pjaċir? Jiena naħseb inħossni ħarira on the intimidated side. Tgħid li mara żobbok mhux biżejjed għalli għandi bżonn dildo fis-sex life. Li tgħid li mhux biżejjed, lew. Le. Imma automatikament jek tistaqsik biex tixtri u li naħseb it-tgħidlek li mhux biżejjed. Le, Jien nixtrijula ta' xorta ġifieri. Jien naħseb għandek run tal-Marja Madonna. Kikol mara tajlek. Għandi bżon any zopp ikbar. Inti għaka. Il-suet. Anka l-istess, let's face it. Sis. Ġifieri mhux qed tagħmel jiena Le, mux għet sodda zguru. Jiena min jgħid li moħħi magħluq, min qed juża toys mal-partner tiegħu. Na, drink, please. Intom huma ovvjament mintom sodisfatti bih biss. Imma Ma segwa, le, għaw daw ta' Durex, issa mux l-lumet najdu. Suna. Imma ġili użajt, nerġanajlek, da meta kont għad nizzajr, imma Għazaj konna nizaw daw il-Madonna Vibrating Cock Rings. Talla. Kiwa Għalla mux toħi l-istess ħaġa. Ewa, le, ma jenet nejlek dildo għat session mal-mara. Any toy, għalek għalt, le, dildo zgur. Sorry, għandek raġun, not any toy. Imma, stenna naqar, imma ma naqbilx li tfajla tiegħek ma jkollix dildo, imma l-intaħ. Ewa, ma mux tużaħmijak? Le, fil-break. Fil-break. Għax il-mistoqsija għedha, il-mistoqsija għedha. Break iwa. Jekk mhux biżejjed il-mistoqsija. Eżatt, inti għettejt Dik il-problema. Waqt li qiegħed mal-mara tiegħek. xien ma jien- nabiex, nista' ma nabiex. Għalla jien lest anki xismu għabbar mi lest indaħħal, jekk trid, tiħu pjaċir. Jekk lebu xorta. Imma jekk- pjaċir. imma If jekk- it's sex time, why not? Have sex time. Ejwa, ma ekk id-duda tiegħek mhux qed issodda. Ija. Żgur qed fittex duda oħra, eh? Imma eżatt. U inti taħseb waħda tal-batteries ħatoqgħod dik għal ftitu. Bħal meta nagħmel biex naqta' sigaretti ngħid ara naqta' sigaretti. Għanixxi vape. Naqsam dal-Madonna vape jispiċċa li darba bla battery. Minnu Royal staqleb mal-boro. Il-pakketti dakar bħal il-ewwel nifs. Spoon mela, mistoqsija oħra għandek raġun. Spooner għalik di indirizzata. Illa Madonna. Inti meta tagħmel atti sessuali mal-mara. Pala l-bottom. Tirekomenda xi prodotti għal dawk it-tfajlit għat għadhom għalaw f'sormu mizdam ħajrin? M'għandix idea. L-fwitċi. Biex mistoqsija. Mela. Xisawtu. Nistan saqsik tpoġġix fuq wiċċek il-mara. Le, ma nishtiq. Dik tant għandamas li tpoġġi fuq uġġu jisu għajek xkora konkos fuq. Pa! Dik min jaf min Travu, jaf. jisu travu. Pa! Tal-ħadit. Le, zejje. Schwarzenegger. Oxa jisadam kif tifqal walnuts bijom. Nutcracker. Oxa, zgur, s-samara xej. Mela. Jekk il-mara ta'kom ikolla xewqa ta' trisim ma' raġel ieħor. Liba, li f'Rejen. Du, għandek il-Rejen. L-istess persuna, wara xulxina. Tantu insecure. Dikom biex li nifsu. Du, għandek il-maret barri. Il-liba dal-episod. Aw, di tajba. Zob ta' awċi, ikbar jew iżar minn zob ta' Malti, di tajba. Jiena ħanejdlek. Ħanejdlek waħda. Jiena darba ġi Mark Lawrence ta' kawċi waqt il-program. Dakxi darba nġibuħa u ħanaxxulu l-ġob li għandu ma' Times ġi li zobbi li kontra Joseph Muscat. Darba ġi u ġib qalziet u belħol għalle Xi ġifieri? għandu borza
l-ekbar minn ta' San Imma Martin. l-borza Mhux barra. blibet ngħidlek, x'ġifieri l-borza l-borza. il-bajt. Le, kollox, Zabrajt l-boys, għax kellu kollox il-format. kollox format, jena Jiena naħseb li- l-awċin jaqsmuna. Jena naħseb is-sajs ta' zob m'għandux jaqsam, hija kif taħxi u kemm taf taħxi u daqs lawċin. Mawx That's very true. Dik vera. Ikunu jafu li telajn tal-vat minn fuq il-fapu. Il-kaptan. Eżatt. Telajn tal-vat. Għandhom WhatsApp group. Il-Gozo ċeni l-ostja Ġejjin. lek jużaw l-iktar. Għabba s-sibi radio, s-ostja. La, Madonna. Laqlaw likwid fuq għadi, Pete. Mela, so musa natu xaġu konkreta. Jiena naħseb li. Jiena naħseb ma' Lawrence vera naħseb kollox wet kbir, xu skinny. Daw il-skinny twal, Jina għandi ostja. ħabib tiegħi mhux ħansemmi minnu. Darba mort ħafana, ġifieri konna mort spiss ħafana u konna żibel mejtin men. U morna toilet flimkien u tawalt lu men, mhux blibet ngħidlek qatt ma rajt zoppek l niesa mhux tont imma cube. Mela mhux il-Havana Cube kontu. Muskolat men, mhux bin-naked ngħidlek, kellu hekk, isu deformity imma Kellu meta labs. rajdu kelli jabtit nerdaħħulu hekk ħalli nar kif jinħas. Dak bajni. Għandek l-istess problema ta' sehibna li ħob jilaq il-leba. Pera vera, kien ostja, le, da jaf, ġviri, da kamil darbedni jelu, ġviri, li għandu disabilita. Tajb, sibi, prostata disabilita tijak. Zob kwadru. Zob man. kwadru. Jisu xismu, jisu Rubik's Cube. Il-ġobbon tar-ras. Għaw su għalih. Għaw su għalih. Għaw suħali. Forse ma xie plattaġin. Ma l-għalli xeċi men. Taslu tinżlu fuq il-mallalla, Madonna. Kull guest, PJ, kif irnexxielek issib karattru speċifiku għal kull guest tipo li mkarattru ħatamel għal dak dik il-guest speċifiku. Kif tamela? Titkun naqra skizofrenik minnek, sawa. Il-defett mill-fabrika jrid ikun ħareġ, ma tistax issib defett bħal dak. Tkun ġitek tajba li bqajt barra mill-ħabs jew mill-manikomju, għalissa konvinċejtom sissa li m'għandix għalfejn kun f'manikomju. Dak ġifieri s-sistema tas-saħħa għandha bżonn timprovja fil-verità. Imma sakemm timprovja ħallawni barra niġri b'dal miljun persona li tal-irid norqod bihom kuljum. Actually, it's quite impressive, għaxin kullu għet namlu l-meeting. Nafx ħanamel. Eżatt. Wara sija, nafx ħanamel u jedinna l-karattru mal-ewel. Jena sepp għandek problema li problema tajba, għax moħħok jien kollu jaħseb u ħafna affarijiet. And it works in a creative way, tipo, you know? Dik hija l-ADHD. Għandek raġun. Allora, aħna nkunu għadin hemm, għadin nikdbu shit fuq il-persuna, and we're all there sitting down, u għet jgħidaf ta' twiet, jaqbatu joħroġ, man bad the character, the script, tana kollox out of his own mind, kollox fidejħi ġifiri, anki l-attitude nijek. Forsi nkunu għawna l-PJ. Na direzzjoni. Na iktar da, sibi. Le, dejjem trida direzzjoni x'mhux tħares lek. Mhux se nagħti ir-risposta ta' vera fuq għax tu norqdu għandu serri titi teknika u Għandek bżonna u koll, għandek bżonna u koll. Le, huwa kollu, hija kull minuta da snin kollha nagħmel teorija u prattika. Mhix hekk, eżattu. Min filgħodu sa flaxija tista' tgħid għax dejjem għandi xi kelli xi proġett għaddej, ma mhux se noqgħod nagħti tolem. Grazzi ħafna ma tal-apprezzament. Mela, si oħra, li kieku jkollkom taqtaw ħajjitkom ma' persuna waħda tal-għażla tiegħek. Imini. Taqtaw. Eżen taqtaw. Sorry. Min tażel? Batman. Kem tuħutal, l-qottab il-bjut u għek. Għandu balla liri, Batman. Balla liri, man. Ma jmissek. Taqtaw ħajjitkom. Kun tajba Batman, vera stja. Imma taħseb jena daka. Le, nitċajta. Toqgħod tagħmel ma' Batman. Flejlu qed ngħidu. Għatta ħajtek ma' persuna waħda tal-għażla tiegħek. Jiena naħseb taf minn vera pjaċiki kum mhux billi baj tipo Conor McGregor. Stien naħseb Konrad Mizzi. Jiena naf min ġbin. Għala Konrad Mizzi, zomata, ħadar, elabora. Imma l-fejn elabora. Elabora. Le, ma rridx nelabora. Għax dal-waqt dat mor kordin kunna taħat.
Għawlu z-zob li tridu. Jien naf il-min. Jason Statham, għax nifranka driver. Tal-meeting mid-dera xisu. Għal-dajem jazal, vera. Le, jina xaġa tipo xizlata nek tkun tajba u dak il-kokines jħin kollu. Mostja vera l-zob bisa. Dajem xi storja tajba. By the way, ma nazlux mara, forsi il-mija ħajjitkom ma mara, per eżempju. Jew daqsek tajtu sex minn ħajjitkom wara t-fajt. Imma jena mandaħħaġġo moħħi il-possibilità li naqliber mara, laqqas fina fiction. Imma l-pija tajta kazel il-mara, mela. Għamela zlata. Musa nażal il-mara. Xittueja ta' bnidemin. Musa nażal il-mara. Ostija, ma jridx jgħid Biex jiex ma zlata nipreferi u t-ġerri. Jekk mara sal-maħajak nażel jena. Easily sal-maħajak nażel. Easily. Kemmi sabiħa spunos. Sabiħa. Jena li Sofia Loren, dal-waqt nirret kieku. Jien kon ħanej Joseph Muscat. Joseph Muscat bi? Ma xismu għal Konrad Mizzi, so l-istess ħaġa. Le, mux l-istess ħaġa. Mux kważi. Jishtiq, ostja. Mela, that was the question. Kemm il-darba iġelek jidej l-spooner għax jieħu żball. Il-liba, man. Hobbuk spoon. Xini kienet Kemm il-darba iġelek jidej l-spooner għax jieħu żball. Ma tantx ta' le. Ma tantx, actually, ismani, we amplify. Oh, le, let's be honest. We amplify. Aħna, jekk forsi mandu najtux da, mem xej reali li jek jisir għawek. Ta' nkunu ċerti. Dana comedy show, dana meta l-spooner naqbdu mija u jamma zballi jinżidu. Meta jiena noqgħod ngħid li zobbi żgħir mhux vera. Le, ma we do amplify a lot of the things. U aħna għanna l-karattri tagħna. PJ huwa l-eċċentriku, l-Spooner huwa l-imbezza, il-JD huwa l-kaut, jiena jgħat over the top. So we all have our own identity in here. Oh, magic. The movie magic. Il-magic, mela daw ħajifmuna. Sa tiħra fuqom. Le, eżin, in-nies li the people who like the show and understand the show, the ġajja fuq għadi. True. Ġaj jifmu li da comedy show, hemm ħafna sijat twal ta' xogħol involut, u aħna actually this is something which is fucking constructed and organized, dana mhux random ejja ħanmorru ħana xed jiġri. Min ma jifhimix, mhux sejjem minna, ħajqgħod jaħseb li vera nagħtu coke tfal. Għax ngħidu ċajta fuqha. You know, għax telaj dawk il-ġixations, blejjaj, panik tal-lanqasam, għatma rajda sekrazzizmu fajti. Bawajda. U għasemnu li jgħaj ħasbuħ vera, ħasbuħna li we got these people under their will, against their will, biex jgħidu daw l-affarijiet, indom bil-fucking serjet, għajjow. Għaw, nis edin ħazin. Memx kelma wahda tot ma sound li ħireċ, imma whatever, imma le. Crazy, ma le, vera As pretendejtu dak il-rispons ta' razzizmu għek, minna. La, ma jgħajdu li kien veru, li kienu ġew xinizi. Xorta, eżat, Jaħsbu li u baba għaltin. Impressive, Umbad daw l-istess nis huma l-istess nis li jgħidu li aħna x-show tagħna huwa jisu the bane of society li aħna għadin nġibu Malta ħażina. Umbagħad hemm wieħed qed jgħid Arafnik li Malti bajnejk jaġilda ċiniża. Wiċċek mux bħal wiċċ il-Malti. Bajnejk jikxfuk. Ġilda ċiniża. Ġilda ċiniża. Mur lura mit-tielet dinja minn fejn ġejt, mur għajdilhom li għandhom flus u avvanzati iktar minna. U jekk conditions ġol knejjes manna. Tafu l-flezzi ta' tinjen, nofsom ta' ċinizi u nofsom tal-Arab. Nkunu ċari, right? Crazy ġifiri, crazy. Di mistoqsija faċli. Kemm il-darba JD jew Max boss waqt podcast. Jaqsam neħa kamra ta' ħara. Ma nasibx il-guest ma namlu wiex. O le, da jisti ħafna. Mażom, metta nkunu wahidna. Naqsmu saqaw salan, nawarajna, naqsmu salan. Da. ħanżira l-madaljen. Ħafna protein, guys. Jintnu. Jena jkolli noħroġ. Għala tijak rata fabuloso. Jintnu tijaj, imma tijak menna għandhom xaħġa ġostja
punġatura ostja ġommiere. Dakka xina niddeja, jina inżom il-ħara, sal-axħar sekonda niddeja naħra partial. U jahra men kullimkien mek, saħħar darba konna għand PJ men, tal-mistħija. Anka jenna ħra kullim. Tal-mistħija tkun għand Fejn ta' testu il-liter. tkun għand in-nies men, u għed mur taħra. Għandek il-ħara. Le men, ma nippermettix min jahra fit-toilet tiegħi. Serjet. Le men, tal-mistħija. Toilet selekka di, ta' Il-meeting li jmiss kon għamlu ħan JD, Zabbu, le, mandi ma taħrawx men, mux binnek. Mandi ma taħrawx. Jiena niġi għandek nkun ċet li ta' qabel nkun tballa sushi skadut. U jkolli diarrhea kini. U niġi għandek u niprofa nimmira minn xi 7 pidi l-bot. Waqt li nixrob litru tefoide. Naħx il-flora ta' posta. Ja, ostja. Max. Darba kelli, jina meta kelli, intom kelli, inti xell xtrajtu l-post Peach. Xell, inti għamiltu ġifiri. Le, għamluħ, le, t-xieħ u... Il-toilet. Użawulek il-bennejja. Bil-fors, Użaw ħanka tal... Min jaf kam għandek ħara taħt l-madun. Jiena tiegħi għalli ġibli toilet. Għax kelli kollox ordnatu lest. U għalli ġibli wieħed mit-toilets għalli koll fejn għametlu x'namel. Imma l-fejli, għax ċili użaw, Inti ġili l-bennej jahra, mux għannis normali jahra l-bennej. Inti ġili Kif jahra kokka fuq il-toilet? Ammorin, mux normali jahra l-bennej. Le, Jiflowtja. Inti ġili rajt bewla ta' bennej? ċanda differenti bewla ta' bennej. ċajam. Da, għalma mux billi betnejek, dal-koka menna taraħ clear għdeja. Inti ġili rajt bewla ta' edikt. Għabel ma kif tkun tixal bil-lejl. Dax argumentu. Għetlu jek trid, bro, għetlu waqbat murixi għalla toilet second hand minn marketplace, għetlu toilet ġdijt. Le, xċifiri għara li fit-toilet ġdijt tijaj. Mux veru ħaqek ta' dija. Anki l-injam minn La xeba bennej, jembarra xintora xwara dal-komment. Mux ħajahra fit-toilet tijaj, menno, stijaj. La, ma. Għaw min jixxi anka saqqu second hand. Xieġifiri xie saqqa second hand? Għaw min jixtri saqqu second hand. Ejwa, ma rilevanti kux raqat bennej fuq jew le dan saqqu, dak second hand, da toilet mux għafli xħat kajja Isma, jina metlik xax il-bennej, jina x il-bennej tijaj saqsini, jetlek il-bennej, mennu. Jahralek fit... Ma mux vera bellak niġifiri. Għasta kif għal-respondik. Le! Fjek jena niġi għandek, jek jena niġi għandek party. Le, mux se taħra fit-toilet tijaj. Xmar, mela fejn, mela għalla zobbi fil-ment fit-tarazzina. Fit-tarazzina għara. Għaw, jina għandi storja. Fuq is-sufan għala bib zobbi. Għandi żewġ tiħbib storja tiegħi fuq kif fitna tiegħi. Da konna għadna n-nixu għantomna sewa. U da marek, tifhem dak iż-żmien, ma jew taqbad tal-linja jew timxi. U da mar qoddim il-bib ta' wieħed minna li tafhom daw it-nejn bus nsemmi għallu. Joe, għallu daħanni naqra għandi koko. Għallu, le, għallu xommi teqret ħafna jek taħraw fit-toilet. Għallu, għaj, għamen, għallu għatimmu, maqsum, għallu, le, għarsa ta' għallu, uħra għallu fit-drive. Mux blejker nejle. Kiku jinem naħra, l-ek fuq l-adba tal-bib ta' barra. Preferi taħra li fuq l-adba naqbdu bieċteja gazzetti u narmi mill-li taħra. Imma inti tista' tiflaxja. Ostja, jkun Tal-mara, rajt, tal-mara? Tal-mara tijaj. Xiex taħra fuq u iċċek il-mara ġil. Tal-mara tijaj ma d-dajjani l-ħara ġivin. Per se, bħala ħara. Sam imma. Quindi ġast il-persuna li d-dejjek. Parti mill-familja tijaj. Isma, ku għandi ċans li l-mara ma nħallix taħra fl-istess loki tijaj, ma nistax, u għaxe. Allora drajtu issa, imma mux ġibni dem random minn Nibda nibatlek naqqa samples tal-ħarati, ħat idraw. Kollu d-dud. Kullu. Kollu d-dud. Ikun marit, kollu da tapeworm, jax fil-lokiti. Tapeworm, was. Għatma smajt. Inti ma minn tamela ma pirati, Għafxie kollu bniedem, Tamel reklam ħazin in-nis kolla li huma mill-birgu, bro. Et nejt kem aħna notfa. U xtaj kem intom morda minn moħkom, ettajta.
biex taħseb li n-nis jahraw id-dut. Xinti għat ma smajt l-nis. Imma kem percentaġġ zaħir. U jek inserta li għandi dak Imma percentaġġ ġej Max taf li mandux dut. xandu fejta. Falalaki u malalaki. Ma jgħolx id-dar. Appuntu. Next Ma topic. jgħolx affarijiet autentiċi Martina. Gregi. Għad ma kont Next topic. konversazzjoni zik tenġi. Kollu ħaliba. Skadut. Likki dik vera tajba, dik messagġja tajba. Likkiku Alla kien mara. It's a good one. Min għallek muwix? Timmaġina Di kulħadd sofferenza kolla fid-dinja. timmaġina kulħadd fl-offertorju għat il-qoddisa. Xis. Bro. Di musa ngħidu għadha Le, Mux jena. ħanamlu għadi. Le, imma nishtiq naddi messaċ għax jizna chickening, bro. Jena, minn saqsijat id-domanda, we can go all the way. Serra ħrazek, nistaw namlu għal minnek. Imma kustjoni ta' xieġiblek il-views u xitlifomlok. Sejda kienet, sejda. Mistoqsija oħra hija possibilità li jkun hemm udjenza ta' patruni waqt il-podcast, aħna jiġu ġiex min-nies, imma titkun affiliated, ġifieri subscribed Full English. mal-Full English, mat-top tier, u aħna għandna ġiex legends jgħinuna, Cleveland u Sean, u huma tipo jaraw minnu engaged, minnu le, allura minn ħaqqu iżjed jiġi invitat biex ikun maħna għal kull show. So if you want to try your luck and be part of the community, dejjem hemm ċans tiġi għaw 100%. Full English, importanti, għax mbagħad Di tajba, di tajba. Tpartu n-nisa ta' xulxin u tmorru magħhom għal-lejl wieħed ħalli taqalaw miljun. Imma Zom, imma l-ħagġa hi li joħdulkom video u dan jixxandar mal-internet kollu. Iva, apparently. Oħra di, in-nies mandom suċċett tal-flus, taf kem tidum taħdem għal-miljon. Taf kem tidum għal-miljon. Oh, xma ta' miljon, ta' kem tikġorra għazek, jegle. Taf kem tittiklu dak il-mikrofon ta' mill-podcast biex ta' miljon. Vera, le, agreed. Int tifelt, zom, dan għarix jiprofa na' pick-up lines, dan ħana bżom. Jiprofa, nara. Għala, da xaħat, prova da' pick-up lines. Naqra trej, ejja. Int tifelt ta' xitan, għax il-ħda kif saħħantni, ma daw din, all right. They're done, no. Next. Ħazin. Int taħdem mal-go għax ħarbat l-wires. Il-parja. Xemmi ħażin. ħazin miskin. Le, ħazin. What is wrong is wrong. Proset, abjat. ħallas, le da patrun. Le, sorry. Improve, jiddispjaċini, għazna f'xismek, għandi ġej personali, ma dak xoħl, li ħazin, bro. Uħed bid-dawk Iva. Iva jismu da. Iva. Vera. Iva, le, ġda. Fajt mera mal-art, tirrefletti lejn it-toba ta' sormok u bat ġerri. Jina kont najt li natu impressjoni għaw l-nies, jgħidu da. Et tifem għal xiex maħni xin-nisjana u fit-toilet tiegħi. Għalfej, Studat tibtanies. ma daħħalx il-daw. Ġerriħ għat-toba ta' sormus. Ta' bifors marit. Mendi marda. U toħoda bil-fucking alla l-hokis. Bil-lokit t-tiħed. Nisgur, et-rejlegijiet. Imbarazzat bis-search history tijak fuq Google? Laqas xej. Għalfej, għabal. Porn, jena imbarazzat jena. Jena għandi affarijiet heavy. Xiex bħal porn ta' tfal. ċandek. Jena ma tiftakar li jena namel ħafna editing għalina. Allura, hemm ħafna affarijiet li t-nikteb vera heavy. Isma ta' full Man with assisti. asshole out appearing in midair, hovering over xaħġa, per eżempju. Imma Enter, u tistħiminna. Billi. Le, ma nistix. Ejwa nafu li jesist inkognito. Ma allura għalla mux tużaw Le, inkognito. ma nistix. Imma l-ħares kellek t-ċekja li t-tifla, per eżempju. Għalfi. Let me go check my daddy's. Pi. Ma tibqax it-tifla tiegħi. Slow ya computer. Ħażin. Mela,
Darba semmejtu li minħabba klib tal-ADHD spiċċajtu f'ħafna inkwiet b'saħan sitra b'rapporti lill-pulizija jew mill-OPM. Tistaw tgħidulna l-istorja fiktar dettalji, pereżempju x'akkużi qalu li hemm kontrikom, eċetera, eċetera. Għare permetti li għaxina. Fil-bidu sibtu għal klib bl-ADHD. Ek xi Fox Terrier. Permettu li għaxina u l-unika persuna li għandi daqxie esperienza fi xandir. Tismon. Isma, aħna nirriskjaw ħafna ir-reputazzjoni tagħna f'ħafna affarijiet. Hemm ċertu affarijiet li ma nkunux nistgħu ngħiduhom, ġifieri. Tajjeb. Ma kienx mal-pulizija. Le, ma kienx mal-pulizija l-biċċa xogħol. Isma, il-nies jaħsbu l-pulizija, ġust jgħidu lesti. Anzi, jiena sissa Il-pulizija għandhom sens f'moħħhom men li jafu li konnet niċċajtaw. They understand, they see, jaraw ix-xit kollu f'jammarra. Il-vera kriminali jafu. Għattilu, ħessilu, bat jaraw l-narit, intom perikolużi. Komplu sajrin ek, videk zgur. Pulizija vera legends man, actually. ħafna. U kif kontatjaw ħafna pulizija, na? Vera legends. U grazzi tal-li t-taxxi. Kalmu l-pulizija jgħidu li proset. Kriminalità li ta' kelmu li ġiġifiri, kelmu ħafna l-pulizija. Kalmu ħafna u kalmu li tajjeb. Agridu. Jena meta ħbat, l-alla madara daħlu ġofija recently. Mela, jena milux kelli kulħat eni, kulħat kien. Jaqbillek tkun najs maħħom għax il-bellatet deba huma jirridu jgħamlu. Jena ma nistajda jew ledi, ma kull darba li morta jena kelli kas milux kien kas famuż fuq il-medja u jena kont involut fih, spiċċajt iż-żeffint fih. Ta' Twin Towers? Le, mux dak. U mort ġviri namer rapport lassa u hekk. Mort 3 darbiet, 3 staffijiet differenti insertajt. Kollu ritrat, kullħat. U noħdu isnatim tal-futbol, ġviri. Lassa kolla, u jena fit-nof zekka. Jena tafx dejjem xaqt il-saqsi u dejjem nibqa impressjonat. Dal ħafna, tipo kien hemm dak il-klip, il-ħamrun tal-pulizija u ta' dak. Għat il-ġlieda. Jena ma nistax nifhem. Jekk jiġi pulizija jtik tikit. Tgħidlu, użani seru, jien kieku hekk nagħmel u tkun qed parkjat ħażin. M'hemm bżonn, tipo ħafna mix-xit li nara jiena meta n-nies jiġu intrabil mal-pulizija huma għax ma jirrispettawx il-pulizija. U tkun qed tikser il-liġi b'xi mod, issa kif inqalat mhux se noqogħdu nidħlu fiha. Ma niġġeneralizzawx fuq xejn, ma rix id-nies adattati bro li nitkellmu fuq dawn l-affarijiet. Jiena darba kont qed insuq, kont għadni żgħir. Sewwa u kont jgħid fil-mina u qlibt il-lejn. Għax kien hemm wieħed fis-sakra qudiemi u kien isuq la jserreb u qlibt il-lejn fil-mina. U ġi l-pulizija ħdejja. U waqafni, għalli inti ma tafx li suppost, kien bil-bike, mux suppost bist il-lejn fil-nofs, jena stajtetlu, 2 things. Għal-ma li ġej titkellem hemm dak iż-żibelem, qed isuq fis-sakra, mur kellem lilu, jew sejtetlu, Iva, sorry sir, għamil żball, għax vera għamil żball u da mhux sejwaqfek għaż-żobb. Iġifieri stajt jew niġġieled miegħu nħessilja miegħu, jew nkun Inti bnidem eżemplari għaw Malta, u rejt natu daw ix-xandri tkolla li għamilna, li bħala raġel, fuq Le, ma rispettom il-pulizija. Le, jena jek għandi raġuni rrit nieħdu, bro, jek għandi bnidem fis-sakret isu u rrit nevitaħ biex nevita accident ħanejdlu l-pulizija ġiviri li. Tgħidlu raġuni għaleħe, ma mux tgħidlu fuq xogħol ma kamlek xogħolok. Isma' ħanejlek għadda sal-qabadna da suġġett. Jiena nħobbhom il-pulizija ġieni rispettom u għaddhom tilaqhom, jiena nħobbhom però. Ħanejt ħaġa kontra, ħanejt ħaġa kontra. Għalhekk għadta biex tinġabbar. Darba minnhom jiena kelli kas fej waqqafni pulizija ġifieri konser lura mix-xogħol fl-10 ta' billej, waqqafni. U għettiħu pjaċir għax sab li rċevuta fejdjata, kienet fejdjata, u ħassiba l-ubretta. U għale, da, ħassibni għanna Minta mid-DJ. Ħassiba rizla. Famużi għal daw l-affarijiet. Biħu drogi, famużi ta' mid-DJ. Għettiħu pjaċir, xiex għettiħu pjaċir għax abbatni. Dispjaċik, suppost, ġifiri. Familja. U fakjani kien dakena roħatta miegħu ġifiri, mbatt ġifiri. Darba kon niżellura minn gig jiena kelli drums, speakers, cymbals, gitarri kollox.
waqafni għalli għaw inti DJ. Klu DJ. Għandi garax apparata. Minix DJ le. Imma Iva. Jena għat maħrajta ma lebda polizija kolla Kings kienu miegħi għax qed nassumi kont kien jien magħhom, ġifieri I think good. Le, ma jekk għandek raġun, għandek raġun, xiġifieri. Toqgħod għal dak il-ħin ma toqgħodx taqla ħesel imma mbagħad ir-raġun irridu, jekk m'għandix toqgħod xiġifieri. Le, fair enough, alright. Jekk inti imma dak importanti. Titfa' pulizija mal-artu s-sawtu seħes. Zejda. Xizzobeja. You've been Kellek turned. raġun Kollok raġun, eżatt, prost. You've been turned into a sex toy by a mad scientist. What's your special feature? It's a good one. X'inhu special feature? What is it? Nasib aħjar natu għal xurxin di. Ġifieri. Jena, per eżempju, jena il-feature tijak, u inti t-sejt il-feature tal-ieħor. X'taħseb il-feature tiegħi kieku? Għaddi maħsibx fija. Jena l-feature ta' Max naħseb jidħol fil-koko. Xiġifieri. Tajja passor mikun naqta għaster, ikun Nidħol hemmhekk ikun rippelt biex inadda fil-issa. Nirranġalek il-gatt, ġifieri. Nirranġalek il-gatt health. Tiġi healthy jekk iddaħħal il-vibrator sex toy ġoġ. Jien għadni mitlu fost, għax għad ma personifikajt li l-nifsi. Bħala dildo. Pala dildo. Vera, Imma li jina għandi kartu naqqa toqba ta' sor, meta nkun jgħad bihom, ġifiri naħseb li nkun xaġa speċjalizzata fl-lejn. ħaġa ħejn, Għax meta tafu, naf ikun ejn il-ħafna. Taf tkun verja. Jena naħseb inti tkun per eżempju li iddaħlu ġo sormok. Umbat, inti u toħorġu ta' posta tqaċċat naqa minn ġorra. Iċċarrat naqa minn ġorra. Jispred jalgu. Ħalli kun meta tpoġġi fuq PJ ostja. Inti l-oppost, inti ddaħlu. smooth, jiena nidħol bil-mod. Tidħol bil-mod. Smooth Imma criminal. ostja inti tkun vera vantaġġ għax imbagħad bil-għamel għandek. Ma automatikament ikollok GPS imqabbat mal-arms jitraħaslek il-kont tad-dawl. Iktar maddalu, iktar different skort. Bil-kinetic energy. U l-spooner, Għana biex kienu l-spooner, x'taħseb ikollu l-spooner ostja? Imarfa, jgħot imarfa. Jien naħseb vibrator mal-xismu, stel-spun tixraqlu, vibrator ma' zibġa. Ma' zibġa. zibġa. I like that. Jow xi bukake pam. Daħħal pipe ġo Chris Make biex taqla l-liba li tkun blajt. Ostja. Tqabbdilha pompa tal-akwarium. Dal-episod. Dik ħallix tiġi fuq l-arja, x'taħxija. Għallija t-tija l-ilba dik. If your dick had a theme song that played every time you took your pants off, what song would it be? Di tajba. If your dick had a theme song. Kolla, Kem tkun tajba? Jabba di toql l-lutamenta fossa, kar meta toħorġu. Tajba, spun. Sabilla risposta l-spun. Tajba, bizzejja, ta' kolla kammahna. Fuck, Mary, kill bejnietkom. ħaġa mux tiġa għedna li fuck spooner. Dik zgur, dik ħatajx l-spooner. Jena, asnaf xini dilloba, naf li għadnija darba. Titgħażel, New jena. age bullshit għalija. Eja naqblu li kullħat joqtol il-PJ, u xej. Ejwa, rabbe. Jena għotol il-PJ, naqx l-spooner nizzawċ lilek. Jena l-istess. Mux għalikom noqtol li, għax kontra suicidju, pero. Tiħux għalik fiċ ma nizzawġek xejjena. Namel ħajti jirfittax l-affarijiet kieku. Ma nipreferi z-żewġ il-karinos. Jien naħseb li spooner għax intom mizzewġin u tfittxni l-maratakom. Toqtlu l-spooner ġviri. Ma inti tkun loġiku, li ma tiġik l-inqas danni, inti rabbilek it-tifel. U to be fair, naħseb spoon. Dik noqtlu jkolli bodyguard, it-tfajla tijaw. U naħseb minn ikun liktar faċli biex noqtlu, kieku kellek bżon toqtlu l-xaħat. Minna. Spooner bid easiest. Titfallu xaġa fl-energy drink. Eżak, kieku għek. Mil-ħamrun u titħollu fil-kerreja.
Mela, kemm il-darba kontu x-xogħol għamilkom żobkom u mortu ġerruħu għat il-ħin tax-xogħol. Għalma jiena ma naħrax unpoġġi fuq marriġ Jiena x-xogħol għad maħrajt. Għad maħrajt. Għazin għamilt. Għad maħrajt. Iġi ħrajt il-xol, u taħraw il-ġarriħ naqra. Maħna functions differenti. Għana bil-ġerri ħedin Eżatt, najdu. mux ħanpoġġi bil-qed, għod il-ġerriħ bil-wif. Bikos bil-qeda. Mela paraplegic. Għatma ġerriħtu bil-wif. Għatma n-challenge. Ma ġejtu bil-wieqf. Illum qed bella ħlalla, ġejdi. Relax, sud. Inta faċillek. Stja madonna. ġibta bil-wif. Jidin ħin kollu bil-wieqf ġiba. Biex ġerriħ bil-wieqfa. Ġifiri biex ġerriħ. Essi, jien qatt m'għandi dak il-ħin noqgħod nqefa beqda fuq is-sufan inġerriħ. Aw! M'għandix dak iċ-ċans jiena. Ta' malajr. Marba xilu! Istra marba xilu! Fadallek! Qatt ma sib iċ-ċans jiena bil-wieqfa. Ta' malajr. Bil-wieqfa. Fix-shower rap jaħborru hekk. ġibta bil-wifqa. Imma normali, Fil-fatt għax inti xallu l-ilma jgħumlu xawer bis-sġi. Għandek il-problemi. Classically conditioned bħal klip. Le, ġas mux komda, men, no, ġifiri, ma mux ġdejt li normali Le, vera. Ma mux ġebi. bil-qeda. Jimmenu jizi xoll li għat. Jien anki, għajn xoll għat ma nexi. Jien naf minn, ġviri għot ġerri. Mur ġorri. Jena, Ma namilix jena. jien darba kont naħdem ma' wahda darba kienet ġabet fil-Secret Santa kienet tat minn daw il-bullets li jivvibraw. U għet nieħdu sigaret, Jien nisparawna fuq bil-bullets. għet nistiħdu sigaret, barra għaltinna jena fuq il-xol naqbat ġifiri, u mmur, mara di. Tmur tesles. Tmur u teħles, hija, jaqbad taqbad għas-saħna. U ma tqabbat il-ħatijajna ġivri. Sek il-kok, aħjar, u community service. Għax ma t-ixkonek il-post ta' xol. Ma gridu. Skont il- Ejja, naqxu Anyway, Skont il-post ta' Kont sposta xol, tkun per esempio l-Aġenzija Support, ma U tantx. skont il-mara, nimmaġina u kollu, I mean. Skont il-bara, evidently, yes. żgur. Kux toġbuk jew le. Jew il-kar, ma tistax mur il-kar, ta' zekku. La nispissijaj. L-axar mistoqsija. Would you rather have a gay son or a slut daughter? This is quite a No, A stja. slut gay son. fabulous. Le, jena ma astjadi. I would prefer a gay son, no, if I had to choose. I would believe so. A slut daughter is never. Għanda slut ġvi għax ħessilu għax jek di għam iktar ċans ta' mart għalli għalli gays. Xorta. Għandhom spektrum tal-mart taħkom da' Ma vera. Vera, mart li fil-gay community is iktar relevant mill fi straight community. Vera, Vera, u. Jena ma Amerik xinti studjajt il-medicina. Le, ma t-stru, le, t-toqat attent ma minxis, mux jek għandek a gay slut son, emmek, l-iktar perikolus. Iktar. U l-iktar perikolus jiġi, Jena sabandek traqdu. Ma jmux ġeġaj konna xizentej COVID. Jessu Kristu għalla. Ejja, daqsek ħanal u għaw. Gay son or slut daughter? Gay son, jena I għasib would naqbel prefer miegħek. gay Skur gay son, il-risposta mill ċajti ja gay son, għax memġej ħazin. Kollu ċar. Il-guest team is on the way. U laqas slut daughter ta' jek tifrat jek tobt il-ħexa ta' meli, imma ġast miktar ħesil. Miktar panic. Eżatt. Il-ħagġa jekk tkun tamel ħafna OnlyFans, dik tiġi slut. I don't know what he means by slut. Kenna nistawn li fenza, ma nistawx. He's trying to Dik idea find tajba, only sluts. Għax jekk kun slut daughter u tamel xaba OnlyFans. Tkun successful. Le, Jew kollok only daughters. Only daughters. Guys, daqsek, għajja, teja, għaxana programmi jħora. Ringrazzjaw l-sponsors tagħna għalihom. Eżatt, għajtilom. Zoma niftaħ, Mela, ħanajċaw, guys, tinsewx, follow jgħana fuq socials, bytobacon.com, il-website, għanna ħanu.bytobacon.com, t-tixtu xie funky gear,
YouTube, Facebook, Spotify, għedin kull imkien, kollox at Bite to Bacon. Take it away, JD. Mela ħanedru sponsors malajr JD abdu stroke ħabba l-ammont ta' sokkor li jatiħu u ħankollu namela jena waħdi. Mela, grazzi kbira li A to Z Electronics jagħtuna il-tech needs tagħna kif ukoll air condition. Grazzi lill-onlineintimates.com għalna għadak sexual fun play 18 and over. Ċekjaw il-website tagħhom. Grazzi ukoll il5pointsgrowing.com jekk din id-dar tixu tkabru pjantana iktar profumuża mis-soltu 18+ ukoll. Ċekjaw l-affarijiet tagħhom. Fire and Fork li dawna kull nar ta' bandom all you can eat meat, prezz eżagġerat tajjeb u ikel fucking tal-bliħ. Thank you very much, guys. So ntellu dal-programm. Very much, guys. Thank you waħda l-sponsors mal-ark. Għaddu kif taħ stroke bla montat kolliħu. Ġifiri għan uħsib. Jek nafeċ soltu dan skanza xol. Għem xtuġitek. Mela, grazzi li tal-jiprovdulna il-technical air condition, l-online intridu naħek naqa sex website 18+, kolkom naqa. Guys, mela, thank you very, very much nil-taqa waħna għal-darba li ġeja. Sadattant, grazzi li spooner ta' xol, PJ, JD, kolħat. Narawkom aħna għal-programm iħor, id-darba li ġeja għal Bite to Bacon. Good evening! Ciao!